dan lejten paċ madwar tlet snin ilu. Lejtin kalloħolma li la bil futbol bħal sħabu, marant luqa St. Andrews izdaqalulu li jrit ibidda l-istil ta' u rrit jikol b-mod san biex anke saħtu titjib. Kontu xan kontu u verwet għal futbol, jien nibda nibda mala 11, il-għawċ kim kellimni għalli jek mendi xħat għamil ċertu dieta, mendi xħat kun kapaxi tibda mala 11

Lejtin mux tal li beda mal-11 tal-skwadra ta' taħt 17 sena, izdaw koll id-dabutta kemm mal-miners kifu koll l-skwadra ewlenija jieġi mal kbar ma' tull dan l-istagġun. Iktar minn kollox lejtin jajt l-lum jħossu aktar b u dik għalieħ jgħal iktar ħagġa importanti. Dok l-10 l il-ġurnat għan xossum u fil granu kun kapaċiżiet niġli għal-ballu. Lejtin għaddu messaċ il-dawk li jaqtaw album li jistawet u xoħol ma taħħom, anke jek forsi t-der Fil-ħajja għatman għaddu jaqtaw album, jek jgħamlu ċertu dieta li jishtiju kapaċi li għamlu għaxin kont għajt minnu ma għaddejt minnu għadil-esperienza. Jek jgħamlu daħli ġti u jgħamlu għadil għataħħom fil-futbol, kapaxi jastu għalli għal-ħagġa. L-istoria ta' lejten paċi għamessa ċħajta bniedem mill-ħolom u ħadem biex l-lum dik il-ħolma saret realta.